Bil-fiduċja imġedda nhar is-Sibt li ġej fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, il-Gvern Laburista se jkompli jaħdem b'umiltà favur il-poplu Malti u Awċi. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fl-aħħar attività tal-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil Maltin fl-MFCC f'Taqali. Hawnhekk Dr. Abela semma ħemel ta' miżuri li wettaq il-Partit Laburista mill-Gvern fl-aħħar snin, fost dawn hemm pensjonijiet b'saħħithom, pagi aqwa u kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema u l-akbar proġetti ambjentali ta' kull żmien. Bħala partit fil-Gvern għandna bżonn nirbħu dawn l-elezzjonijiet b'sinjal ta' fiduċja b'saħħtu biex tagħtu sinjal ċar intom u b'saħħtu illi dal-programm triduh jitwettaq. Xejn ma jista' jittieħed for granted. Tinstewx illi kull darba li aħna ġejna qudiemkom biex ngħinukom sibnihom kontra f'Malta u anke barra minn Malta. Dik hija s-saħħa li għandkom f'idejkom li tiqfulhom. Għalhekk nemmen bis-saħħa illi s-Sibt li ġej dan il-programm għandkom terġgħu tagħtuh it-timbru tagħkom. Iżda l-ebda survey ma jgħod l-elezzjoni tibda xejn b'xejn u t-timbru ta' fiduċja lil min irid iwettaq aktar tridu tagħtuh bil-vot b'saħħtu tagħkom. Mhux għax kollox perfett, mela ma kellniex Awċ, mela ma kellniex mumenti ta' dispjaċir u mumenti diffiċli, mumenti fejn stajna mill aħjar jill-ewwel wieħed u fejn ħassejt dan iva u rejt illi jisobbija u li lest li naħdem aktar biex nagħmlu aħjar. Mhux illum ta' ngħidu dan lejlet l-elezzjoni, imma f'dak il-mument illi jemmint u rrealizzajt illi stajna mill aħjar. Quddiem folla ta' eluf ta' partitarji f'din l-akbar attività tal-kampanja elettorali, il-mexxej Laburista għamel dawn il-mistoqsijiet importanti lejlit l-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej. Intom tridu tibdew treġġaw l-arloġġ lura jew tridu tkomplu timxu miegħi bis-saħħa il-qudiem. Jien nagħtikom il-kelma tiegħi li rebħa lina tkun tfisser rebħa likom, il-fiduċja tagħkom jien inwiet illi nwieġeb għaliha b'aktar umiltà, inwieġeb iżda b'aktar saħħa biex inwettqu x-xewqat tagħkom. Għażlu mela li żommu s-saħħa f'idejkom. F'dan id-diskors, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem kif hu fil-fora internazzjonali bħal Kunsill Ewropew dejjem iġib lil Malta l-ewwel u qabel kollox. Fi ftit jiem oħra immur Brussell għall Kunsill Ewropew u kull meta mmur għal dan il-Kunsill Ewropew tant importanti li nġib quddiem għajnejja huwa lilkom. Hemm ukoll għandi bżonn is-saħħa tagħkom biex meta niġġieled biex inżommu l-għajnuna fil-prezz tal-enerġija, meta nargumenta dwar id-dritt li pajjiż gżira bħal tagħna jeħtieġ attenzjoni partikolari, meta nippromuovi s-sovranità u n-newtralità ta' pajjiżna, irrid immur hemm bikom b'saħħitkom warajja ngħidilhom din hija l-pożizzjoni ta' Malta, il-pożizzjoni b'saħħitha tal-poplu Awċi u Malti.